L-ewwel jum tal-Kunsill Ministerjali tal-OSCE li lin mill-plenarja u l-kummenti fil-bidu tal-Kunsill kien iddominat minn attività ma taqta' xejn fl-MFCC f'Taqali. Fosthom saru 3 laqat, 2 miftuħin għal-medja u waħda le. L-ewwel waħda organizzata qabel l-ikla bejn il-Ministri kienet titratta il-priorità tal-ugwaljanza bejn il-ġeneri fl-ispirtu tal-anijiet tal-OSCE li jiġi aċċellerat semm in-nisa fit-tmexxija kif ukoll sabiex ikun adottat il-pjantazzjoni dwar il-ġeneru 2024. Fetaħ din il-laqgħa ċerta l-OSCE u d-deputat Prim Ministru Ian Borch li enfasizza l-bżonn li jkunu indirizzati in-nuqqasijiet tad-differenzi bejn il-ġeneri. Fost dawk preżenti kien hemm Kristina Kitt, kap tal-Assoċjazzjoni tal-Avukati Nisa Ukreni u anke Hila Jun, fundatriċi taż-żgħażagħ Afgani għall-Paċi. It-tnejn tkellmu dwar l-isfidi li ffaċċjaw in-nisa f'pajjiżhom kemm jekk f'kunflitti jew inkella nuqqas ta' drittijiet ugwali. It-tieni laqgħa kienet titratta l-kwistjoni li ddominat l-ewwel jum tal-laqgħa il-kunflitt fl-Ukrajna li ma kinitx miftuħa għall-midja. F'nofs il-jum il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov sejjaħ konferenza ta' l-aħbarijiet iżda il-ġurnalisti ma kinux mistiedna għal din il-konferenza għajr għal ġurnalisti Russi numru ta' videografi kif ukoll fotografi. Aktar ma beda jgħaddi l-ħin, aktar beda jiġri l-għajdut li għal-ħabta tal-5 Lavrov li kif rajna llum kien flajn ta' ħafna kritika kien se jsejjaħ konferenza b'interpreti mill-lingwa Russa għal dik Ingliża iżda din ma saħħitx lanqas. La oħra li saret kienet titratta l-libertà tal-istampa. Dr. Borch qal l-istampa libera hija parti importanti mid-demokrazija, semma l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u kif dan kien episodju li wera kemm huwa importanti li r-raba pilastru tad-demokrazija ikun protett. U qal li l-gvern ħadem biex ikun aċċertat li reat bħal dan ma jerġax iseħħ. Intant għada d-diskussjoni mistennija tiċċentra madwar temi oħra fosthom il-budget tal-OSCE kif ukoll it-tmexxija tal-organizzazzjoni fost oħrajn.